Atmosfera divertenti u f'temp mill-isbaħ l-Isle of MTV għas-7 sena konsekuttiva kien ta' suċċess kbir. Aktar minn 50,000 persuna ħonqu l-fosos tal-Furjana. Għall-ewwel darba il-palk f'dan l-avveniment ġie trasformat f'Digital Stargate, jiġifieri mina ta' dawl artifiċjali li jiffoka l-attenzjoni tal-folla preżenti fuq screen LED u li joħloq effett 3D. Mill-line-up ta' artisti internazzjonali kien il-grupp ir-Renju Unit Rudimental illi kiseb is-suċċess din is-sena stess illi fetħu l-ispettaklu. Spikkat l-enerġija ta' dan il-grupp fost il-folla b'mod speċjali meta daqqew id-diska illi sabet posta fl-ewwel post fil-quċċata ta' klassifika tar-Renju Unit Feel the Love. Segwew diski oħra popolari bħal Not Giving In u Waiting All Night. Wara Rudimental fuq il-palk telet il-kantanta Ingliża imwielda il-Kosovo Rita Ora li għal dawn l-aħħar xhur kisbet suċċess fl-istil ta' mużika tagħha. Fl-Isle of MTV, Rita Ora rnexxila żomm il-kontroll u l-enerġija tal-folla b'taħlita unika ta' mużika li tikkonsisti f'R&B, pop, rock u funk fl-istess ħin. Il-folla ma waqfitx taqbeż meta kantat diski popolari bħal Hot Right Now, R.I.P. u How Do We Party. Kollox kien sejjer tajjeb l-udjenza tieħu gostu tgawdi l-mużika li kienet qed tindaq sakemm il-kantanta Jessie J wafqet kanta minħabba li quddiem il-palk kien hemm xi wħud jiġġieldu wara li nħoloq argument bejn xi nies fost il-folla. Kollox iżda ġie normal wara ftit minuti u Jessie J kompliet bir-repertorju tagħha fejn tat prestazzjoni vokali mill-isbaħ bil-kanzunetti popolari bħal Price Tag, Laser Light u Domino. Hija għalqet bil-kanzunetta Wild, is-single il-ġdida mit-tieni album tagħha. Kien imiss lir-rebbieħ ta' bosta premijiet fosthom Grammy Award għal produzzjoni tal-mużika DJ Afrojack biex jagħlaq is-serata b'setta diski li kisbu popolarità madwar id-dinja. Fost id-diski li daqqew kien hemm Take Over Control u As Your Friend. F'dan l-avveniment ħadu sem ukoll żewġ kantanti Maltin Gianluca Bezzina u Cristina Casolani li nataw l-opportunità li juru it-talent tagħhom kif ukoll line-up ta' DJs lokali fosthom il-preżentatur tal-One Clint Bajada, kif ukoll DJ Armani u DJ Ruby li se jkunu qegħdin jagħmlu parti mill-iskeda l-ġdida ta' One Radio. L-Isle of MTV se jkun qed ixxandar madwar l-istazzjonijiet kollha tal-MTV madwar id-dinja f'episodju ta' 60 minuta fit-tlieta ta' Awwissu li ġej. Thank you so much.